Il-Partit Laburista għandu minnu fih jibda proċeduri fiħdanu biex l-eks mexxej Joseph Muscat jitkeċċa mill-partit. Dan wara li Muscat instab personalment responsabbli li kien fiċ-ċentru ta' tnawwir, tat-tajjir, tal-gideb u tal-ħolqien tal-ambjent ta' impunità li fihom seta' jseħħ l-assassinju ta' Defni Caruana Galizia. Dan hu l-appell tal-Organizzazzjoni Repubblika matul konferenza tal-aħbarijiet quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Fit-tmiem il-konferenza tal-aħbarijiet, il-President ta' Repubblika, Robert Aquilina, ippreżenta ittra b'dan l-appell u oħrajn lill-President tal-Partit Laburista, Ramona Tard. Fl-ittra, l-organizzazzjoni qalet li hu biss bit-tkeċċija ta' Muscat li l-Partit Laburista jista' jibda jiġħad il-passat ta' għajb li wassal għal qtil tagħhom, ikkawża trawma l-pajjiż sħiħ u żeblaħ lill-artna mal-erba' tirjieħ tad-dinja. Repubblika temmen li l-gravità ta' dak li seħħ minħabba Joseph Muscat ibla preċedent fl-istorja tad-demokrazija tagħna. Aħna u bħalna kull min irid li pajjiżna jibda miexi fit-triq tal-ħejqan, neżiġu li mingħajr telf ta' żmien il-Partit Laburista jerfa' il-pis ta' responsabilità, iwarrab l-interessi partiġjani u tassew jibda jpoġġi lil Malta l-ewwel u qabel kollox billi jieħu dawk l-azzjonijiet li huwa ovvju li għandu jittieħdu. Robert Aquilina qal li l-Partit Laburista għandu obbligu li jibgħat messaġġ qawwi biex imġiba bħal ta' Muscat u ta' dawk li tkellmet fuqhom l-inkjesta ma jirrepetu ruħhom qatt fil-kurituri tal-poter ta' pajjiżna. Repubblika temmen li l-pajjiż li se jgħixu fih u liedna u wlied u liedna jiddependi fuq id-deċiżjonijiet li se jittieħdu f'dawn il-jiem. Għax ma jistax ikun li nibdew mixja ġdida jekk fuq quddiem jibqgħu dawk il-ministri, deputati, uffiċjali u persons of trust li fir-rapport tal-inkjesta kienu identifikati bħala kontributuri għall-impunità tal-kriminali. Il-President ta' Repubblika qal li pajjiżna jeħtieġ li jkun tagħna lkoll u mhux tal-qarnita mafjuża magħmula minn politiċi u negozjanti korrotti, kriminali u qattiela. Dan fil-waqt li wieħed id-disponibilità tal-organizzazzjoni li tiddialoga ma' min juri rieda tajba biex tibda l-bidla vera li għandu bżonn il-pajjiż mhux lanqas il-Partit Laburista. Rib il-binja taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista iddominat il-preżenza qawwija ta' membri mill-Korp tal-Pulizija, buħud rib il-bib prinċipali u oħrajn ftit metri bot. Preżenti wkoll diversi uffiċjali tas-sigurtà tal-Partit Laburista li skjaraw ruhom quddiem il-bib ewlieni tal-kwartieri tal-partit.